Il-Gvern jibqa' sieħed quddiem iċ-ċanfira li ħarġet mir-rapport ippubblikat ftit tal-jimilu mill-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Kizler li sab li 4 ministri mill-kabinett ta' Robert Abela użaw riżorsi pubbliċi għal propaganda personali tagħhom fuq il-medja soċjali. Fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija staqsek il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna jew xi wieħed mill-Ministri msemmija fir-rapport u x'lesti jagħmlu sqarrija ministerjali biex iwieġbu għal dak li sejjaħ bħala serq minn flus il-poplu. Kenna rapport mill-Kummissarju tal-Standards illi pratikament qed jinformana illi ttieħdu flejjes illi kienu maħsubin u riżorsi għal dak illi huwa ix-xogħol ministerjali, ġifri public resources, u ntużaw minn 4 ministri minn 5 għall-attività propagandistika tagħhom. Il-Ministru tal-Finanzi naħseb jista' itina l-informazzjoni u stess għax kien wieħed minn dawn il-5 illi fil-waqt li xogħlu suppost u illi jħossib il-finanzi tal-pajjiż jidher li kien wieħed minn 5 flimkien ma' 3 oħra sħabu illi jużaw riżorsi tal-pajjiż għal dak li huwa il-propaganda tagħhom personali. Fuq dak li saqsalhom fi kap oppożizzjoni, jekk kull ministru li semma fir-rapport tal-Kummissar tal-Public Standards ma jimportax mela, qed mawx l-ebda sqari ma l-ebda ministru. Iżda l-istedina tal-kap tal-Partit Nazzjonalista għat-trasparenza mill-membri tal-kabinett ta' Robert Abela skiet li tarrax min-naħa tal-Gvern. Ħadd mill-Ministri Edward Cicluna, Aaron Farrugia, Ian Borg jew Silvio Xkembri ma jqum biex iwieġeb. Mir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards Pubbliċi irriżulta li l-4 ministri kisru l-kodiċi tal-etika meta ppubblikaw direttament produzzjonijiet ministerjali fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook mingħajr ma wrew id-differenza bejn il-pożizzjoni pubblika u personali tagħhom.